Il-qtates domestiċi issa jistgħu jiġu mikroċipjati u rreġistrati f'sistema apposta biex bekk jekk jintilef qattus dan jista' jiġi traċċat aktar faċilment permezz ta' din il-mikroċippa. Din is-sistema hija waħda identika għal dik li titħaddem fil-każ ta' kelb domestiku. Dan intqal waqt il-programm Newspoint produzzjoni ta' One News li tixxandar fuq One kull nhar ta' ħamis Marika Gatt spjegat li din is-sistema mhijiex obbligatorja bħal fil-każ ta' klieb domestiċi, iżda xorta waħda ħeġġet lis-sidien sabiex jirreġistraw il-qtates tagħhom. Għamilna s-sistema, inħajru l-owners tal-annimali domestiċi, tal-qtates domestiċi, għax hija xi ħaġa ġdida, li jitolbu l-vet tagħhom, il-veterinarju tagħhom, il-veterinarju privati kollha għandhom aċċess għal din is-sistema biex meta jimmikroċipjaw il-qattus tagħhom u jiġi reġistrat f'din is-sistema ħalli jekk inti li faħna nkunu nistgħu nitrejsjaw. Permezz ta' din is-sistema se tkun qed tiġi implementata miżura oħra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Intant Gatt tkellmet ukoll dwar il-parteċipazzjoni tal-pubbliku fir-rigward tal-konsultazzjoni pubblika li nfetħet bilan li tinħoloq strateġija nazzjonali għal ħarsien tal-annimali. Kellna ħafna kontribuzzjoni minn dawn l-NGOs Animal Lovers, imma anke minn raħala, minn teachers, minn għalliema, ġifieri kellna kontribuzzjoni mhux ħasin speċjalment kontribuzzjoni waqt il-laqgħat li saru fl-Akrifer. Din il-konsultazzjoni pubblika ingħalqet aktar kmieni dan ix-xahar.